Il-bżon li n-nista naħtis felta Malta jkollum aktar postijiet ta' rekreazzjoni kien ta' l amministrazjoni tal pajis biex għetisir proġet ta' restaur intensif fi ġnin il-Mediterran fraħal ġdijt li b-investiment ta' mijiet sa' il-uf ta' euro misenni kun l-est sa' ta' din il-sena. Dan il-poz li l-lumtajni l sem ġnin il-Mediterran ħassajna l-bżon li għandu jkun aċċessibbli mil-publiku ġifri l-publiku ikollu aċċess biex jitħol f'dana il-ġnin li għara u għagġnin kbir li bħasra li minkajlu għaw negżmina xiren ta' snin ħat ma kien jitħol u jattendi f'dan il-ġnin. Il-ċermen tal-Konsil Konsultativa n ta' Malta spiega kif diġa ħafna xol li fost l inkluda konsultazzjoniet diversi me u ambientalisti. Ġitranġatu kol il-ħajt ta' sejjeħ b'tali mot li ma' jkunx ta' periklu, specialment atfali. Taħċem li dawlet izbuħija tal-pajsaċ malti il-tajna mal-fret raġel li jod fil viċinanzi ta' dan il-ġnin, Tkellimna miaw u għalilna li ilu snin imur ġnin il-Mediterran biex jħu l-klip għal xie passiġġata. Stqar rizza li sfortunatament, aktar ma bideja dizmin, aktar il-ġnin ġi abbandonat u tħalla fi statta telqa. U wissa li bideja raċxu li sir jixtieq li jitranġa biex aktar nis ikunu jistaw i għawdu mizbuhija naturali li tpaxi lajn ta' kulminandu għal qalbu il-pajsaċ malti. Aha, nixie jikunnaf li iktar aċċessibli. Għannis, u kena uċe ħahja bankijiet, kena u fizz minn ma sfortunatament fortunatamente bil-vandalizmu, speċi in-erdu kolla. U pal-mat, u kena uċe picnikeja, u mejda fejna fjandak li kun. Jissa iġi għawnek, u għattafti tal-ħina għawnek, ta' dekjerazzjoni, u anka uċe it-fari kun jistaw jelabut kun iġibob da' għawnek, u kol ċessibli. Il-vizjoni li dan il-ġnjeni servita posta rikreazzjoni għannis ta' naħt Malta. Ju fi klim Silvio Parnis, ir-residenti jkollhom busket żgħir. Dan jista' jsir bi pjan holistiku li flimkien ma' reġenerazzjoni tal-pjazza tarħal ġdid qed jibdel wiċċ il-lokalità għal waħda aktar moderna u vija bli żminijiet tal-lume. Bitwa eħ tal-latrina fil li fil-pjazza diġan fetħet entratura oħra l-ġnin il-Mediterran u l-pjanu li berba entraturi dan il-ġnin ikun aktar aċessibli. Dan il-ġnin kellu entratura u wahda t il-li kienu jitlu minna ħata l-ordis issa dawn il-nis għaj kollum aċess aħjar fejn rranġajna tri e, zidna il-parking u jekk il bambini irrit u koll dan il-ġnin sejkun bidwa li jixra e, ptoro u pajsaġġi li jixir u e, l-ġonna maltin.